El bas o el hara. Mara xwejħa qed tistenna li tal-linja bħal kirkop qalet kemm sejdu biex jiġi. Il-sija dan l-istop, raġel xwejja waqaf ħdejha u beda jistenna bħala u tal-linja m'hemmx li jiġi minn arħat maja fil-għala. Fl-aħħar daret lejn ix-xwejja qatlu meta jiġi l-bass. Alla eżatt qabel il-ħara wara xik laħas. Ix-xwejja ħassa taffiża u bdiet tiġri wara x-xieħ. Kif rajek dan dabbar rasu u skartala minnu fih. Bdiet tajru marid moħħu u d-dikjara miġnuna messek tlaqtal tal-imgieret u titlobhom għall-għajnuna. Hekk kif kienu l-bott minn postom jajru li xulxin bil-mart minnu fih għaddit tal-linja u telaqhom it-tnejn l-art. Moral, meta tkun tistenna l-bass taqla x-ħara.